Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-4 filgħodu waqt laqgħa fil-Kunsill Lokali ta' Swieqi, il-Viċi Sindku ta' Swieqi Marianna Bela u l-President tal-Optimist Club of Malta Ruben Buttigieg inawguraw il-proġett bl-isem Ikber Magħna, inizjattiva li nħolqot mill-Assoċjazzjoni Optimist International. Din l-inizjattiva se sservi bħala pjattaforma li permezz tagħha t-tfal jingħataw l-għajnuna fl-edukazzjoni wara li joħorġu mill-iskola. Mal-mikrofonu ta' One, il-President tal-Optimist Club of Malta Ruben Buttigieg stqar li minħabba diversi raġunijiet soċjali mhux kulħadd għandu l-opportunità li jasal id-daru jsib l-għajnuna meħtieġa fl-istudju jew biex jagħmel il-homework u għalhekk din l-inizjattiva sertejn sabiex tissodisfa dawn il-bżonnijiet. Dana għalhekk Ikber Magħna, ġifieri aħna l-organizzazzjoni qed tikber bit-tfal illum għandna madwar 120 tifel u tifla fejn magħhom nikbru ngħinuhom biex jaqsmu l-problemi ma' xulxin ukoll u jitħalltu soċjalment għax ġeneralment il-problemi meta taqsamhom ma' sħabek tħosshom ftit inqas. U allura għandna l-helpers hemmhekk fejn jgħinu kemm fil-homework, kemm fl-istudju u kemm f'attivitajiet ekstra kurrikulum li nagħmlu matul is-sena. Il-Viċi Sindku ta' Swieqi Marianna Bela stqarret ma' One News li l-anaħħari wara din l-inizjattiva huwa fuq kollox li tgħin l-itfal b'ċertu nuqqasijiet li jaf isibu mid-dar. Kif semmejna li il-familja kultant ma jkollhomx ħin biex jagħtuhom l-attenzjoni li jkollhom bżonn u dawna tfal oħrajn jgħinu l-istess tfal, forsi tfal naqra kbar, jgħinu tfal naqra iżgħar u jtuhom dik l-attenzjoni li jkun jonqoshom dejjem jittihom dik il-boost biex anki jisiru jħobbu iżjed l-istudju, l-iskola u jimxu l-qoddim fil-ħajja. Nimmaġina kulħadd irid jimxi l-qoddim, kulħadd irid it-tfal tiegħu li jimxu l-qoddim.